irridu nilbħu il-qalb tan-nies għaliex aħna partit bil-qalb. Mhux tal-qalba, bil-qalb. Aħna ma naqtaw qalbna qatt. Never give up. Aħna għandna l-kuraġġ. Aħna ma nibżawx. Aħna lesti illi kull sfida niġġilduha u nelbuha. Imma dan nistgħu nagħmluh bismakom. Jekk min tkomx ser issibu lill-Partit Laburista ma'kom, ser issibu lill-Partit Nazzjonalista ma'kom u għalikom. Jekk min tkomx ser issibu kenn fil-Partit Laburista, ser issibu tarka mill-Partit Nazzjonalista. Dak li ngħidulhom lill-ħaddiema tal-Enem Malta, kif ngħidu wkoll lill-ħaddiema oħrajn. Ma jafux jistħu. Qabel l-elezzjoni l-Partit Laburista, wara l-billboards saru tal-gvern, u issa jerġaw isiru tal-Partit Laburista, inħaltu fl-imkien b'mod ta' inċest. Bejnietom dawn kollox iħaltu fl-imkien u jħallas il-poplu mit-taxxi tiegħu. Imma l-għar ħaġa hi li dan huwa kollu illegali. Ħadd m'għandu jkun il-fuq mill-liġi, lanqas il-Partit Laburista, lanqas il-Gvern Laburista, lanqas il-Prim Ministru Joseph Muscat.